L-akkuża ta' attentat ta' qtil mistennija tinbidel għal waħda ta' omiċidju nhar l-Erbgħa li ġej, skont l-avukat Joe Giglio illi qed jidher bħala parte ċivile għall-imprenditur Hugo Ketkuti fil-każ kriminali li hemm għaddej kontra Bojan Kxmelik ta' 35 sena mis-Serbja. Dan hekk kif l-Erbgħa li ġej tibda l-kompilazzjoni tal-evidenza fil-konfront ta' Kxmelik li s-sibt li għadda tressaq il-qorti b'urġenza akkużat b'attentat ta' qtil fil-konfront tal-imprenditur Hugo Ketkuti. Iżda kif il-ħamis fil-għaxija Ketkuti tilef il-ġlieda mal-mewt, il-prosekuzzjoni issa mistennija tagħmel talba lill-qorti biex tinbidel l-akkuża ta' attentat ta' qtil. Għal-preżentata Kxmelik kien tressaq quddiem il-Maġistrat Neville Camilleri fejn wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Imma minn nhar l-Erbgħa li ġej, il-każ se jmur quddiem il-Maġistrat Marcin Farrugia, illi qudiemha se tibda l-kompilazzjoni tal-evidenza. Sentenza dwar omiċidju ġor magħha omor ħabs, madankollu hemm akkużi oħra li jġorru pieni inqas ħorox bħal pereżempju akkuża ta' mewt li tirriżulta minn offiża gravi fuq il-persuna, li ma' akkuża iġġor magħha mhux aktar minn 20 sena ħabs. Fil-kummenti tiegħu ma' Net News, l-avukat Joe Giglio qal li jippretendi li l-prosekuzzjoni tibdel l-akkuża għal waħda ta' omiċidju volontarju u mhux għal xi akkuża oħra inqas serja. Giglio żied jispjega li l-mewt kienet konsegwenza diretta tad-daqqiet tas-sikkina li ngħataw u għaldaqstant hemm rabta diretta bejn il-mewt u d-daqqiet ta' sikkina. Meta nhar l-Erbgħa li ġej l-akkużat jidher quddiem il-Maġistrat Marcin Farrugia, is-seduta mistennija tibda b'talba mill-prosekuzzjoni biex tinbidel l-akkuża. Giglio fisser li hu ovvju illi t-talba tintlaqa ġala darba tilef ħajtu l-imprenditur Hugo Ketkuti. Apparti l-akkuża ta' attentat ta' qtil li mistennija tinbidel, Kxmelik qed jiġi akkużat ukoll illi attakka jew ħebb għal forzi tal-ordni li m'obdiex l-ordnijiet mogħtija lilu u li kellu arma li taqtaw bil-ponta.